dejjem ifakrukom fil-Facebook page tagħna One Night Stand, hemmhekk intom tkunu tistgħu tingħaqdu magħna u tkunu tistgħu taraw diversi ritratti tal-backstage xi kunu qed jiġru waqt li l-One Night Stands tiegħi kunu qegħdin jippreparaw. Ovvjament dawn ir-ritratti dejjem grazzi għall-fotografa tagħna Noela. Infakrukom ukoll li intom meta tikkummentaw fuq il-programm tagħna fuq il-wall tagħkom jew hekk dejjem tużaw il-hashtag hashtag One Night Stand Malta. U hemmhekk ukoll tkunu tistgħu taraw il-kummenti ta' ħadd ieħor li jkunu għamlu fuq il-programm. Tana, jgħat niprepara drink għax bis-saħħa tal-gestijaj, l-imis, il-One Night Stand l-imis, ħajrna xi li nieħu double, għax ovvjament ma tistax tixrobi. Però sinjuri, il-One Night Stand l-imis, CEO ta' kumpanija li jsowu l-vapuri, għandha tifel u ieħor on the way, u ntaqgħet ma' raġel tagħha ġewwa Tajlandja. Sinjuri għalikom Andrea Kassar! Grazzi. Grazie tal-istedina, imma l-One Night Stand with the wrong person. U qed noqgħod attent ħafna kif nuża l-pan tal-One Night Stand, irid nuża b'ħafna iktar rispett minħabba ovvjament il-pożizzjoni tiegħek. Number two on the way. Garanzija mhux tiegħek, eh? Le, żgur, 100 fil-mija. Kemm għandna ġimgħat? Ħana l-6 xhur. Sabiħ ħafna. Ġieri ġimgħat tlift il-count issa. U ħanżoqhom jew le? Għax aħna għandna boj? Ma top tħallija b'mod element ta' sorpriża. Le, ma interessani xi nkun nafu, ġifieri jiġi meħba bi. Meta kellek l-ewwel wieħed kont taf imma l-ewwel. Laqas. Kollox surprise. Kollox surprise. U għall-kulur imbagħad tal-kamra. Kollox surprise li kirix kollox, kollox hekk. Sorpriża. Sorpriżi biss. Imma eżempju l-kulur tal-kamra mbagħad kif tagħmel? Issa tieni wieħed miskin ikolli joqgħod tal-ewwel, ġifieri għax bitnejn fl-istess kamra xejn. Bnej fl-istess kamra. Nisidnek tieħu sejt fuq is-sufan tagħna, grazzi ħafna. Jien Andri għamilt drink wieħed u għamiltu double għalija peress li inti. Ma tistax tixrob però preparajtlek l-ilma. Iva, grazzi dak nista'. Għal One Night Stand tiegħi dejjem ifittexin għax ikun ifisser l-isem tagħhom. U sibt xi fisser l-isem tiegħek u nixtieq naqra ħilek għax naħseb li jaqbel eżatt mal-karatteristiċi tiegħek u għid li naqra. Persuni b'dan l-isem iħossu l-bżonn li jkunu fil-kwiet. Iħobbu janalizzaw u jifmu kważi kollox. Kif ukoll iħobbu jsiru jafu l-verità. Taqbel? Kważi kollox naqbel imma tal-kwiet insomma. Inħobba l-kumpanija, ġifieri issa iva, x'meta nkun busy ħafna nkun iridu l-kwiet, imma normalment mhux se tħallini iktar minn ġurnata d-dar għax ibda jtini. Jibda tkun trid toħroġ. Mela f'dik il-bidu. Ċampilli nkollu fuq telefon jew xi ħaġa. Ma blux eżatt. Inti miż-żewġa u jiena smajt li r-raġel li għandek li inti miż-żewġa miegħu llum il-ġurnata ma rittu b'xejn qabel ma bdejtu toħroġu flimkien. Veri jew le? Tonni hekk. Kif kienet l-istorja? Għax għana konat għajna innet, dak iż-żmien kont bdejt naħdem hemmhekk u kien diġà jaħdem hemmhekk. Ma tafx kien aha kien naqrawek. Mhux biex nitkellem hekk ma kontx nifilhom. Ma kont tgħid daħem. Too much, you know. Vera persistenti u vera jħossu hekk li vera sabiħu hekk u like le. Vera mhuwiex bdejt tgħid f'qalbek inti. Imma mbagħad kif iltqajtu tajt. Mbagħad jiena mort Holiday Thailand, imma nser tajna morna ma l-istess grupp dak iż-żmien John Bandi kien jorganizza tours, konna naħdmu koll hemmhekk u peress li konna ħafna ħabib minn hemmhekk index dejt immur Thailand u nser tajna kollha fl-istess grupp. U dak kien kważi 15-il sen ilu. Mbagħad wara ftit snin iddeċidejtu li tiżżewġu. Mhux wara ftit, wara ħafna. Wara xahar snin. Iġifieri ovvjament għamiltu żmien ta' Rusija so tiftakru dak kienar tat-tieġ. Ħafna. Vera. U l-pjanar għat-tieġ u hekk kif kien. Le, ma tantx ippjanajt waħda 5 months, 4-5 months hekk u l-estate ppjanajt kollox. Però l-libsa tat-tix li għalkemm ma kienx vera hawn kienet speċjali ħafna. Aha, l-libsa tat-tix mhux vera kienet libsa tat-tix inizjalment. Għax ftit snin qabel konna morna l-Indja. U l-Indja ovvjament jiddilettaw bix-xogħol tal-idejn u tant oġbitni din il-libsa li qed diha nixtrija. Kont inħobb nixtri drappijiet u hekk tfhem u qed nagħmel manikini. U xrajt dan id-drap li verament fil-verità kienet libsa tat-tiċ indjana. Mbagħad la kienet fisser xi ħaġa sentimentali għalija u mbagħad meta ddeċidejt li niżżewwa qed issa nilbeslilha. Però żgur ħadd ma bagħtha daqskemm bagħtejt inti bil-libsa tat-tiċ. U għamilt 5 ġimgħat fil-backpack niġri biha. Iġifieri żgur ħadd qatt ma ġar il-libsa tat-tiċ jew daqskemm ġarrejtha inti. 5 ġimgħat ġol backpack, meta rat omi għad li ma diġi ħaġa ġibta ma vera sabiħa. Ħafna sabiħa. Fatt palissa qegħdin naraw ir-ritratti wkoll. U l-bridesmaid tiegħek min kienet? Mirjam u oħti, Mirjam Dalli u oħti. Għax Mirjam hija waħda mill-ikbar bib tiegħek. Kif hi r-relazzjoni tiegħek ma' Mirjam? Alright, għandna relazzjoni mhux partikolari, naħseb true friends, dik dak it-tip ta' relazzjoni li mhux bil-forsi li nkollu jiġu nċemplu l-xulxin li jgħaddi kemm jgħaddi żmien
Nafu li aħna dejjem we're good friends, saf kif hekk ħafna. L-annimal favorit tiegħek, apart ir-raġel? Il-kelb. Il-kelb. Bugs, għalfejn daqshekk speċjali. Naħseb il-klieb, għax il-klieb jista' tista' tikkomunika magħhom. L-annimali kollha jogħġbuni. Imma l-klieb, all right, bugs sentimentali, u bugs baby number one, imbagħad kelli baby number two, u issa ġej number three. Number three. Però bugs ġie anke tixtieqek, hux vera? Mela, mela, bugs kull imkien, my shadow. Inti, Andrea, bħala karattru, narawk vera dainty, vera femminili. Vera minix. Meta tiġi għal-holidays, xin il-holiday ideali tiegħek? Avventura. Le, ġenwinament inħobba. Iġveri, apparti l-kiri, xanke meta tazel biex issifer inti? Fejn mortek avventuri, pajizi, apparti ovvjament bil-kiriċ? Ma ħafna, tkun żgħir kun mort l-Awstralja, Jamaica, l-Afrika dorta, l-aħħar darba li morna mhux xhur l-kiriċ. Dort xi ħames sitt pajjiżi l-Afrika. L-Afrika mort ħafna drammi, għax vera I'm in love with Africa. Kollox fuq l-Afrika jogħġobni. L-Afrika jgħidu li sbaħ ħaġa apparti l-annimali, hekk huma sunsets tal-Afrika, veru? Kollox, everything, il-riħa, il-nies, u tant huma pajjiżi, l-Afrika hemm ħafna pajjiżi ovvjament. Tant hemm pajjiżi sbieħ u hemm x'tesplora, l-aħħar darba li mort morna ħames ġimgħat, morna Zambia, Mozambik, Botswana, South Africa, Zimbabwe. U mi morna? Jiena, Warren raġel tiegħi oħti l-boyfriend tagħha. U fejn toqgħod eżempju meta tmorru da trip suwek? Fisqaf tal-Land Rover. U ma tibżax li jiġri xi ħaġa? Le. U qatt ma ġratlek xi ħaġa partikolari li ma x'ġara. Taf, u għalhekk qed tgħid li ħallini mu ngħidilhom. Qed waslek għaliha. Le, darba wieħed mill-lili kien qegħdin camping għax aħna tikkampja barra l-Afrika tant hija wild, ovvjament skont fejn tmur fl-ha pajjiżi ma fejn morna aħna kien vera wild. Mela hija Zambia konna. Meta tnejdu ma wild, wild b'mod naturali. Wild, fil-natura. Wild. Il-wild tiegħi huwa natura wild, not party wild. I'm no party animal. Insomma, u minn aħna tikol isfel nagħmlu tagħmilli sek barbecue u jiena tilhom tagħhom tħallux platti maħmuġin għax jiġu l-annimol wija. Daw it-tips ovvjament nies bħalek li jkunu jmorru dat tip ta' vjaġġi tkun tafhom lu. Ih, le, eżatt. U daw ħallu biċċi tal-frak tal-laħam fil- ma tafx kif jitfgħu fin-nar jgħid issa jiżvinta. Xi żvinta dal-laħam. U in the meantime kien dal-laħam u hekk utlajna norqdu fuq saqaf għax fuq saqaf kien konna niftħu t-tinet u torqod fuq il- roof tent jgħidula. Tkun Land Rover, tiftħila it-tindafusa. It's u safe, għax l-annimali ma tantx jisom ma jitilawx mal-karozzi biex jattakkaw, ma jaslu s-semmek, għet fjem dak. Għax ovvjament huma ma jħasbux li l-karozza jkun hemm in-nies. Eżatt, mhux se jitlu jattakkaw la tkun kafet. Ovvjament, jiena wara li kell skottella u kħat normali tieħu pjaċir suppost qed nixorbu l-imbitu hekk qed narbu sanqgħu il-ċismu. U jiena kelli bżonn ninżel Għamil twilet. U għallu li jissa nizla, t-lum jek għabadni xid n U jina u nizla mill-Land Rover għax bis-sellun, il-Karl li u l-Aristoxti, għalli għana dak il-kelb daqs xfieħ. U dak għal-kelb. Mela ġo l-Afrika fil-savana tara kelb. U għet najd li kif indur, nara ħajina, ma taf daqs xkim fija, kim fija, ikbar minn dil-mejda. Għara kif tlajt iġri tarġa? Laqas naflit, laqas niftakarni nitla daqs kemm naħseb żajt u twerwi. Il-pipi għaddilek, żgur. Mhux żammejta, kont iżomma jumejn għażha. Salada fil-ħodu, il-honeymoon kien avventura wkoll? Eħe, imma l-honeymoon għamilna dilet li nagħmlu nofsu avventura ma nofsu my time ma nagħmel xejn super lush u noqgħod bil-qiegħda qod fuq il-bliċ ma nagħmel xejn. U l-avventura x'kien? L-avventura krejna Harleys. ċawellu mal-Harleys, qabli kanna l-xaxa fissata fuq il-motturi, intu. Vera, mux insoqtu ta' u għorin kien insoqtu. Kajna Harley Davidson vera sabiħ u samna Route 66 u morna Vegas bil-motur. Imma ovvjament mbagħad li ġarraw għa Vegas tant kien hemm tipo shopping u hekk. Illi ma stajniex niġu l-ura bil-motur. Bil-motur. Però meta jiġu. Għetlu, mux nħalli kollox warajja, ġenni nitla bxej. Kull ma kelli tlajt bil-flip-flops u sejri namlu 4 days Vegas, ta' I mean. Dik hija l-ikbar problema ta' sifer b'mutur. Mhux għalhekk, vera ħassel, vera ma kellix fejn ġorru hekk, għal mort, vera bare necessity. U weda Vegas u ma nista' mmur imkien għax ma kellix ħwejġ sura ta' nies. Għamilt ħafna shopping, lura ma stajx ninżel ma kont saħli kollox. X'għamilt imbagħad? Imbagħad irranġajnu għam minn krejna l-mutur, ħalina l-mutur hemm u ġibna karozza. Imbagħad ovvjament bdiet il-mod tiegħek.
Pero għas-soqan inti tenqala mhux ħażin, kont tikkompeti wkoll f'competitions. Alla kont inħobb l-offroading, I mean għad inħobb bumma. Ma ma tibżax. Le, darba sem fil-Ladies Challenge, off-road hekk ma' Malta. U jiġifieri jekk eżempju tkun qed assuq il-karozza b'mod normali. Leġi libt kemm il-darba. U ma tibżax xorta waħda. Le. U fit-triq normali. Unbiddel tajer waħdi. Tal-Land Rover challenge. Aħseb wara fit-triq normali meta jinqalha. Le actually ħfef biddel tal-Land Rover xi kollok jack kbir. Allura ħafna iktar faċli pereżempju l-karozza tiegħek iktar diffiċli biex tibdel it-tajer milli Land Rover. Li kont se nsaqsik jien imma jekk tkun qed assuq u jkollok panċar waħda minn dak li toqgħod iċempel it-towing. Iċempel it-towing, mela. Imma għaliex biex ma tiksirx id-wiefer jew għax ma tafx. Le għax it-tajer jeħel il-tajer tiegħek sfortunatament mhux hekk mal-karozza fuq wara, jeħel vera taħt. U vera diffiċli biex nitħodat il-karozza biex naqla t-tajer, allura like towing. L-ikirix huwa x-xogħol tiegħek li jidher fajn l-iktar li jidher fajn il-pubbliku, però mbagħad inti għandek karriera oħra li ovvjament tmexxi kumpanija li jsowu l-vapuri semmejtek hemm il-darba llum. X'tagħmel eżatt? CEO ta' din il-kumpanija, qiegħda iktar fuq il-management, il-parti tal-management, ħaddiema kuntratti xogħlijiet nitqgħu ma' klijenti. Laqas naf niddiskrivi x'nagħmel eżatt, imma tant hemm. Il-kumpanija x'tagħmel eżatt? Il-kumpanija x'tagħmel eħel bħala kumpanija nsowu l-vapuri, ġifieri jidħol vapur li jkollu bżonn it-tiswija, jew għax ikollu problemi fil-magni, jew pereżempju ħafna vapuri jkunu jgħidulhom ipoġġuhom fil-klassi biex tkun f'ċerta tip ta' klassi kull sentej, trid tagħmel dak li sejjaħ refit. Kollu ċinis li qed tgħidli lili? Trid pereżempju tibdillu l-ħal li kollu. Namlu lu thickness measurements u hekk il-ħadit niċċekjaw kemm waqxon u rqieq tipa kif tifhem fil-welding mela inti. Mela xiftit irid. Fil-metalli differenti, fl-anti-rusting. Iġveru waħda minn dawk li tkun bit-takkuna b'mod normali u l-hard hat mhux jalbaċiri. Iva, issa le, issa ma ninżul boqżek. Ma minn hawn ftit tal-ġimgħa oħra ovvjament terġa' tibda tinżel. Għax tajb. Le ninżel xorta anke sa ta' ġifieri ninżel, ma nqogħodx tilha kull vapur u hekk ħafna taraġġ taf kif. Inti waħda minn dawk imma lill-karriera. Imma jkolli żarbun ma nfawx bitakkuna. Ovvjament żarbun. Kolli żarbun ieħor inbidlu qed nibdel u nilbes. Skont fejnkom. Inti bħala persuna l-karriera kemm tat-televixin kif kol il-karriera li tensemmuha li saqda l-qalbek ħafna fil-fatt anke fitqalla l-oħra sal-aħħar vera ftit. Mela. Għajta dejjem biex normali. L-għada li għamilt il-programm. The Lascaux Supermarket Housewife Rating. Wasalna biex impoġġu ritratti għak taħt Legacies, Drag Queen, wara l-ġimgħa l-oħra. Ma naqta figura tajba. Saraw, ir-rating jingħata skont ir-risposti. Ħa naraw xi klassifika. Ma ksa tgħidx xedha hekk fuq il-vapuri u hekk forsi kont qatta figura ħjar. Tinkutax ħanejnek jiena, mela ħan saqsik nara kif tista' tneħħi ċertu tebat minn fuq il-ħwejjeġ. Xi neħħi xiex. Ħa nibdew bl-ewwel waħda tajjeb. Jekk jiġi r-raġel id-dar u jkollu l-lipstick malon. Ovvjament il-lipstick tiegħek ikun mhux taħat ieħor. Mit-tama. Għax jekk kun taħat ieħor konna ċertu tibgħat oħra mbagħad wara. U nassigura kien li mhux se tattikaż biex se tneħħiha. Biex tista' tneħħilu l-lipstick tiegħek minn fuq l-onqa. Xi ħaġa li tista' ssib id-dar. Il-washing machine. Washing machine. And number two, heatek li 40 degrees. Le, però biex. Għalista kollox, il-vofi biex jintaqla kollox. Biex naħe mod faċli tista' titfalu l-alkohol. Ġifri tista' taqbad ftit vodka tagħmilha fuq il-lipstick u jitlaq mill-ewwel suppost. Ġifri allerġi li qed isegwuna jekk ikolkom skappatura jkollkom xi ftit lipstick, naqra vodka hekk u titlaq. Ġdida. Però ovvjament tista' tinqabad u mbagħad ikollok raħat alkohol u tiġik iktar. It-tieni mistoqsija jgħid dispjaċin ma stax intek punt fuq dik. Però ħanej. Bil-punt qed nitlef diġà. Però eżempju Eleanor l-ewwel ġimgħa ma kienx daqshekk tajba, però mbagħad tajta naqa punti żejda jiena. Sa ovvjament ħalli f'idejja sa noħsib hekk jiena. Inti mistoqsija jekk kollok ftit żejt fuq il-ġlek biex tista' tneħħih. Jew terra jew tieq. Proset, l-ewwel punt tajjeb, ha. It-tieni waħda jekk ikollok dem, dem frisk, kif tista' tneħħih? Nil-makisa. Meta jiksaħ ħafna l-ilma xi ġrilu? Sir silġ. Isir silġ, eżatt, bis-silġ, jekk tħogg bis-silġ. Vera? Jitlaq mill-ewwel. Iva. Ir-raba' u l-aħħar ingredjent li tista' tiċċappas bih huwa t-tadam. Biex tneħħih it-tadam? Mojin mojin. Però tista' tagħmel ukoll jekk l-inbit tħallih barra xi ġrilu. L-inbit aħmar. Aha, isir rax aw balsamik għaxtu. Viċin l-ewwel waħda? Balsamik? Vinegar? Vinegar, tajjeb, titfallu l-ħal, l-ettara, ha. Tlieta minn erba. Ma kontx nafa, vera ma kontx nafa. Aha, ngħidlek, ara ma mhux iwaqgħu ta' dan fuq in-prova ma taħdimx. U tabbal wejjed.
Għax tibat l-episodju. Fim, nidaw sibtom fuq l-internet jena, minn xċart, għat ma provajta. Għandek 3 punti. Mux daqsek ħażin, le? Da fit-tielet post minn 4. Tajjeb. Alex Ademikoli, sissa, għatet l-ar figura bħala mara tad-dar. Andrea, hemm mara partikolari li inti vera tammira. U vera għandek ammirazzjoni kbira lejha u vera qiegħda l-qalbek din mara. U kienet mistidna speċjali fit-tieġ tiegħek. Tgħidilna naqra minni. Sista Selin. Sista Selin hija soru li taħdem ila ħajjita missjonarja l-Kenja, ili ħafna mur l-Kenja minn dukont żgħira. U għadni n-kontakt fuq bażi regolari, nibbatu l-xuxin, u nejnu l-xuxin. Hija ħafna l-qalbi, persuna li tant tispirani. Malfej. I'm telling you, tritt, ma sax nispjegalek, tritt tintaqa maħħa. Jisek qed tintaqa ma' persuna mhix xi waħda minn dawn li tgħid wow vera sweet u kwieta u hekk vera taf. U fl-istess ħin li tagħmel tant hija li tagħmel minn qalba. I mean mhix ċajta li tagħti ħajtek. Tgħix fil-faqar għaliex tgħix fil-faqar ukoll. U ħajjita l-ġurnata kollha taħdem biex titma' tfal ta' triq. Tejn l-anzjani fqar, le, xiz... F'titilu konna smajna u kolli, kienem attak terrorist ġewwa l-Kenja f'shopping center. Fejn inti? Ġili mor, tux vera? Eħe, ġili mor namek, nakuru, nakumata, sorry. Aha, shopping center bellezza kien dan il-shopping center, ovvjament, ġili morna, ovvjament, istib minn kollo, xwine, tanka biex tixċilli kell, u għek, ċuri. Kem darba morna mek. U meta rajtu fuq l-ħabarijiet? Le, saħt, fil-fat battila mill-lower. Jien għandi apparat sofistikat ħafna. Speċjali ħafna li dan l-apparat jirnexxielu jsib il-mużika li tkun għall-qalb il-one night stands tiegħi. Ħan fittex naqra, ħan nara naqra fil-kas tiegħek x'ħan sibu. Ma niflas nisma' aktar id-dar bi diska. Għax għandi warnet fissat, fissat fuq Vasco Rossi. Fuq Vasco Rossi. U ġej, li mort taraw? Ija, morna naraw il-konsert jgħu dal-ħar. U xie għamil minn dawk li jgħot jgħajja? Oh, mi vera emotional u vera jemma vera tad-daħ. U jinti xtaħseb? U mort, u jena qabel wif, I am like morna xie sitzijat qabel il-konsert. Dim ħabba ta' veru, mela jinti li għandek li jgħal, biex mort taraw Vasco sitzijat. Mela, titrani pregnant ma niflaħx iktar bil wif, u zejra, oh god, Vasco ġri għaddi dal-konsert. U ma tanċ tħobbu inti l-Vasco? Le, jġobni, jġobni. I mean, għandu diski sbieħ ħafna, għamirajtu ħafna nkalleta tija u għek, I mean, għamil konsert vera sabiħ. Pero semmek konta sal, ma kienx hemm għalfejn murtaraħ. Iva, żatt, nisimgħu kien biżejjed. Tlaqna. I love you. Not again. Biex tfakker. Kull filgħodu biex imorru l-iskola. Noqgħod nisemma' ħin. Hekk jiġifieri inti. It-tifel, biex nisemma' ħadd. It-tifel. Le, mhux warem biex joqgħod kwiet warem. Le. Iġveri għandek overdose bħalissa ta' Barney. Overdose kbira għandi ta' Barney. Ftik il-fażi tal-ħajja. Dak it-tip li għandna softoj ikoll fuq is-sodda u kull darba li jaqgħda softoj fuq is-sodda jibda jkanta waħdu jien like jieqaf kanta Barney ma nifilax. Waqfuh, it-tielet u l-aħħar kanzunetta. Fiex tfakker jgħidu? Min soppost fakkar? Le, daqqejtilek biex ma tibda nismaħa tibda niftakar fija. Għalek. Għana wasanna fl-aħħar. Wasanna fl-aħħar, Iva. Mela ħanejlek. M'għandix bżonn, ija fixtil. M'għandix bżonn id-diska biex niftakar fik. Jien ġibt l-origan, il-lowin, importanti li torjura. Għandi kurzita kbir. Eħe, għawin, għax peress li għamilna anka avventura naqra fl-imkien. Għan ġejtlek il-ismaħa. Għan ġibblek ftit memorji ta' moment vera sabiħ. Li żgur ħafna ħadd pjaċir inti fuq u ma flaħċ iktar. Ma żiltlekx l-iktar ritratt sabiħ fil-fatt. Ritratt fejn inti ma tiflaħx iktar. Wiċċ qiegħek tlett tim naqdef f'dak l-ilma. Ara jiena. Imma però jiena li jiena dejjem niddeskrivija l-avventura tal-Ikeriċ.
Lima ta' konġejt l-għol darba nil-ta'ma, kon kontettu li di esperienza li tbiddillek ħajtek. Grazie, Andrea, tal-li kontettinu għanna jistenzija il-lejla. Għammurru għal-waqfa zejra zejra ta' reklami, pero għabel morru għal-reklami nfakkarkom malajr li fuq il-Facebook page ta'na hemm il-kompetizjoni li konna ta' kull ġimgħa din il-ġimgħa għanna lill-Andrea li biddilni ila xara b'mod grafiku, ejdunna naqra li ma' kuluri taħsbu li jixraqilha. Interessanti, taf jekk ikolli ħafna votes, forsi nibdluha l-april meta nibda l-programm. Ħanamluk blond, auburn. U brunet kif qiegħda, ħana raw naqra mill-iktar ovvjament ħajtu voti. U xi ħadd minnhom jisserbaħ prodotti Code Zero. Nawgurawlek għall-baby. Jekk ikun bojt tista' semmi ħowin għalija. Naħsbuha tajjeb. Jew qarrisi. Biżgune po niftakar fik, ġifieri. X'imkienna long the line semmiet ħowin. Ħamur ra waqfa żgħira ta' reklami kudu magħkom minnhom niftit ieħor ħaniltaqgħu mod esklusiv mal-mara ta' Michael Mifsud ma' Sjell Mifsud. Ija tant l-askom supermarket ta' Zejtun. Fejn ix-xirja tiegħi nistagħmilha b'aktar kumdità. Il-parkex mhux problema u l-istaff dejjem les biex jgħinni. Matul ix-xahar ta' Ottubru l-askom supermarket qiegħed jiċċelebra 15-il sena anniversarju u ta' kuljum sal-aħħar ta' dan ix-xahar qegħdin jintrebħu numru ta' regali. L-askom supermarket, aktar valur għal flusek.